Is-Sindku tal-Belt Valletta Alexej Dingli mhux se jattendi aktar laqgħat tal-bord tal-Fondazzjoni V18 u ddiżassoċja ruħu mill-istess fondazzjoni li hija responsabbli miċ-ċelebrazzjonijiet kulturali. Dan hekk kif fittra indirizzata liċ-Chairman Jason McAuliffe, Dingli jikkritikaha għal mod kif qed imexxi l-fondazzjoni fi kliemu b'diżrispett lejn il-kapitali u rappreżentanti eletti mill-Beltin stess. Saħansitra jiddikjara li waqt li tqassmu xi stedinijiet lill entitajiet differenti fil-Belt Valletta dawn kienu ordnati biex ma jistidnux lill-Kunsill Lokali. Fl-ittra Alexej Dingli fakkar kif fost oħrajn Jason McAuliffe eskluda lil Valletta FC minn turnew tal-futbol tal-V18 u juri d-dispjaċir tiegħu li anke fil-futbol kellha tiddaħħal il-politika partiġjana. Ma jistax jonqos li fl-ittra ssir kritika wkoll għal kummenti dispreġġattivi ta' McAuliffe lejn il-ġurnalista assassinata Defni Caruana Galizja, kummenti li waslu għal kundanna internazzjonali, petizzjonijiet kontra Jason McAuliffe, kundanni mill-istess membri tal-Kumitat li jażel lil Belt Valletta u saħansitra bojkott mill-Belt Olandiża Leeuwarden Friesland li wkoll qed tiċċelebra t-titlu ta' Belt Kulturali Ewropea u mid-Direttur Artistiku tal-Belt Kulturali għall-2020. Alexej Dingli ddikjara li fid-dawl ta' dan u qed jiddiżassoċja ruħu mill-fondazzjoni sakemm jinbidlu l-affarijiet. Ma' The Sunday Times of Malta ddikjara li huwa ċar x'inhi l-problema fih dan il-fondazzjoni meta kien mistoqsi jekk hux jitlob għar-riżenja ta' McAuliffe.